għandi stil ħieles, spirtu pront, klim spontanju b'messaġġ ċaru tont. Għadni l-istess bniedem li dejjem kont, ma nitlifx ħin nibda dej bir-rakkont. ċerti persuni minn għalihom li jafuni jarrawni fit-triq, jitbismuli u jselmuli, fuċċi jgħiduli prosetu ċarfuli, mbagħad mu wara dari jgħidu bija u jmaqduni. Li l-komplimenti ma joġbunix, it-tajjiru l-insulti ma joffendunix. Għandi problema sajra mpejjeb wis ħaxix u ma nixtiex minn tal-irħis. Kull meta tarani għajnejja mbexxin jisom ta' xi ċiniż, idejquni dawk il-Maltin li jitkellmu bl-Ingliż u kull tip ta' abbuż li jsir minn qassis. Għal darb'oħra minn fuq l-istunk ġajt neħħej pis li biex nitla l-qorti jew nattendi funeral m'intix ser tarani li biex lekku qmis. Ngħid dak li nħoss mhux biex nintoġob jew għall-flus u m'għandix bżonn nilaqsrum biex insir famuż. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn min ikun fil-poter jagħmel dak li jrid. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn li żgħar jafġuh u jġibuh ta' bit. Għedlek merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn min ikun fil-poter jagħmel dak li jrid. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn li żgħar jafġuh u jġibuh ta' bit. Faċli anzi normali li wieħed jisbalja, kull ġurnata li tgħaddi hija battalja. Tkun għadek qastwel li tuġġa tiġġieled mal-ħajja, mhux l-ewwel darba li fuqek jaqilgħu ċeqlajja. U mbagħad ħalli għal-jom biex iżewq u ġrajja, ġiex tixjuh fuq bank is-saqajja, jissendikaw u jitkażaw b'dik u bl-oħra, tirrakkontala x'sema toħta mant il-ġara. Ieħor jerġa' mill-qudies aslaħ u ribsu l-arba ġabdew jgħidu fuq in-nies illum kulħadd pront biex iħalli xi ilment imorru fuq il-paġna are you being served. Malti jinfarrak jitfaw biċċa kumment, żgur li fl-eżami tal-Malti kienu falliment, għalhekk kultant ma nafx għandix nidħak jew nibki, speċjalment meta nisma' ċerti diski. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn min ikun fil-poter jagħmel dak li jrid. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn li żgħar jafġuh u jġibuh ta' bit. Għedlek merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn min ikun fil-poter jagħmel dak li jrid. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn li żgħar jafġuh u jġibuh ta' bit. Jiena nżomm ruħi ġurnat u nsegwi l-aħbarijiet, nara nismon elef fuq it-tliet stazzjonijiet. It-tensjoni għawanta dejjem donna baqgħet tiżdied, kull ma sir tisma' huwa xejn ħlief inkwiet. Xejn ħlief inkwiet, il-bib sal-bib illum il-ġurnata ma tista' taklef fuq l-ebda isem. Jista' biss jifhem min ġieli jingidem, jiena dak l-individwu li ma ħaqqu l-ebda tip ta' titlu, dejjem issibu bil-pinna f'idu jikteb xi kapitlu ieħor magħluq għal dawk li mħuh li fuq il-medja soċjali bil-kummenti l-alla sirtu tqazzuh. In-nies jgħidu ħafna xorti, għall-aħħar kelli noqgħod nitla l-qorti għax dejjem b'xi storja, dejjem b'xi ġrajja, m'hemmx tagħmel dik hija l-ħajja. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn min ikun fil-poter jagħmel dak li jrid. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn li żgħar jafġuh u jġibuh ta' bit. Għedlek merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn min ikun fil-poter jagħmel dak li jrid. Merħba fil-ġungla tal-konkrit fejn li żgħar jafġuh u jġibuh ta' bit.